Ħadd mu jifhem għalfejn Roberta Bela qiegħed iwebbes rasu minkejja l-appelli biex tinħatar inkjesta pubblika brabta mal-mewt ta' Gian Paul Sofia. Dan sostnih id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Ryan Kallus fil-programm Extra Sajf. Ryan Kallus irrefera għal fatt li Isabel Bonnici allegat li l-gvern qed jipproteġi lil xi ħadd f'din it-traċedja huwa proprju għalhekk li Roberta Bela baqa' jirreżisti li jiftaħ inkjesta pubblika minkejja l-appelli tagħha kif ukoll tal-Partit Nazzjonalista. Ħadd mu jifhem x'inhi din l-ebusija tar-ras, x'inhi din id-diffikultà li ma tiswa xejn ma tiswa, li ssir inkjesta pubblika. Sewwa, aħna importanti nagħmlu din inkjesta pubblika ta' fala inti semmejt il-Mirjam Paċ, ħanfakrek Salvu. Ħaniġu għal Mirjam Paċ għax nixtieq Imma ħanfakrek għalfejn l-inkjesta pubblika tal-lum hija importanti iktar minn qatt qabel. Hawnhekk Ryan Kallus insista li jekk il-Prim Ministru ċaħat li qed jipproteġi lil xi ħadd mela aktar u aktar ħadd ma jista' jifhem għalfejn Roberta Bela qed jirreżisti inkjesta pubblika bil-qawwa kollha. Huwa qal il-Partit Nazzjonalista qed jimbotta din il-kawża għaliex iħoss l-ebda ġenitur m'għandu jgħaddi minn dan il-kalvarju. Għaliex ħassejna kemm importanti dil ħaġa mhux biss għal Gian Paul Sofia, mhux biss għal Isabel, mhux biss għal Mirjam Paċ, għal kull min aħna nittamaw ħadd ma jerġa' jgħaddi minn din l-esperjenza. Waqt il-programm Ryan Kallus fakkar li l-pulizija ma ħadet l-ebda azzjoni għalissa llum ħadd ma ġie arrestat brabta ma' din it-traċedja. Huwa qal ukoll li fil-passat il-pulizija saħansitra arrestaw nies waqt li kienet għaddejja inkjesta maġisterjali bħalma ġara fil-każ ta' Mirjam Paċ.